Il-bidja Maltija tibqa' settur importanti f'pajjiżna. Infatti, il-Gvern Malti ħaħsib li joħroġ ċertu miżuri għall-bdiewa kollha. Waħda hija it-212 li tikkonsisti fil-żoni żvantaġġjati. Skema oħrija it-214. Din il-miżura tikkonsisti f'malef billi tkabbar qamħ jew malef ieħor mingħajr tisqija. Skema oħra li benefikajna minnha hija l-iskema tal-1-to-1 billi xtrajna tractor generator, din l-iskema xtrajna panella solari sabiex il-ħajfs tan-naħal fis-sajf jkollhom sistema iktar friska. Il-Gvern ħaseb ukoll biex isir suq tal-bdiewa, l-ewwel suq Malti li kien hawn l-bdiewa. Il-prodott ikun maqtuħ f'inqas minn 24 siegħa. Jien nieħu pjaċir il-konsumatur jgħidli kemm min nixtri mill-Farmers Market, il-prodotti servini ġimgħa. L-immaniġjar tal-iskart f'pajjiżna qed joħloq ix-xogħol. Illum l-iskart qed jinġabar b'mod separat ġo numru ta' bringing sites u CA sites bħal din. Qed jiġi riċiklat u minnu qed jiġi ġenerat l-elettriku. Dawn il-proġetti qed joħolqu xogħol għalija u għal ħaddiema bħali. L-iskart għalina inbidel f'xogħol. Dawn l-4 snin ħloqna aktar proġetti ta' spazju miftuħ fejn int tivilassa u tiddeverti. Sebbaħna pajjiżna biex intu l-familja tiegħek tgħix aħjar f'ambjent b'saħħtu. Żidna l-ispazju miftuħ għat-tfal u l-familji. Pjazza San George, Pjazza Sant'Anna f'Taslima, l-Adventure Park f'Taqali huma 3 eżempji tal-għażliet tagħna favur in-nies. Minn spazji għal karozzi ħloqna spazji miftuħa fejn it-tfal jikbru u jistgħu jilagħbu. Ftaħna il-Park ta' Xoplaġin. Għamilna l-estensjoni tal-Park Nazzjonali tas-Salini kif ukoll dak ġewwa Taqali. Fil-Belt Valletta għamilna proġetti ta' restaw fosthom Victoria Gate, Knejjes, Bereċ, il-Palazz tal-Gran Mastru u l-Berġa ta' Kastilja. Il-proġetti ta' kwalità li wettaqna ħolqu l-impjiegi u qed ikabbru l-attività ekonomika fiż-żoni turistiċi ta' pajjiżna. Bħalma huma x-xatt ta' Marsa Xlokk, il-pavimentar fiċ-ċentru kummerċjali ta' Paċeville. Qed nimmaniġġjaw ukoll l-iskart aħjar. Bl-iskart li int qed tissepara mid-dar tiegħek qed nesportaw l-iskart. Ftaħna 5 ċentri li jilqa' fihom l-iskart goff. Għamilna il-fuq minn 1000 kontenitur għall-iskart separat. U bl-impjant ta' Sant'Adnin l-iskart sar riżorsa għalina l-koll. Mid-drenaġġ u l-iskart illum qed nipproduċu elettriku. Mill-iskart qed nagħmlu wkoll il-kompost. Mill-matab u mill-qortin qed inneħħu l-gassijiet ħżiena biex illum int u l-familja tiegħek tista' tgawdi minn arja aktar nadifa u qed naħdmu biex il-miżbliet magħluqa tal-matab il-qortin f'Għawdex u Wittnejn isiru parks fejn int u l-familja tiegħek tkun tista' tmur tivilassa ruħha. B'inizjattivi ambjentali li ħadna qed inkomplu noħolqu impjiegi ġodda. F'pajjiżna fl-aħħar 4 snin ħloqna impjiegi ġodda fl-iskart, fl-industrija ta' manifattura ta' ħġieġ, pereżempju dak double glazing. Żdiedu professjonisti li jispeċjalizzaw f'mezzi ta' enerġija nadifa. Żdiedu l-kumpaniji li qed ibiegħu prodotti marbuta mal-enerġija nadifa bħalma huma s-solar water heaters u l-pannelli fotovoltaiċi. B'hekk żdiedu n-negozji, żdied il-kummerċ u żdiedu l-impjiegi. B'aktar enerġija nadifa qed innaqsu wkoll l-emissjonijiet mill-arja. Dan ma jsirx bix-xejn. Dan sar għax il-Gvern investa fil-modernizzar tal-impjant ta' Sant'Adnin, f'inċeneratur ġdid ġewwa l-Marsa, fi skemi finanzjarji biex sal-lum iktar minn 12,000 familja gawdew minn għajnuna finanzjarja biex setgħu jinstallaw solar water heaters u pannelli fotovoltaiċi. Fis-settur tal-bidja u s-sajd investejna il-fuq minn 100 miljun euro f'4 snin.
il-fuq minn 8,000 bidwi, raħħal u sajjied irċevew għajnuna finanzjarja. Il-ħarsin tal-annimali huwa importanti wkoll għalina. Ftaħna iċ-ċentru San Franġisk ġewwa Taqali li joffri kura lill-annimali 24 siegħa kuljum. Bdejna servizz ta' ambulanza 24 siegħa kuljum. L-avvanz fis-settur tal-annimali wkoll qed joħloq impjiegi ġodda u għalhekk offrejna wkoll numru ta' scholarships biex aktar studenti jażlu li jilħqu veterinarji. Ħdimna flimkien, investejna u qed nagħmlu aktar proġetti u inizjattivi ġodda li joħolqu l-impjiegi f'pajjiżna. Qed inneħħu l-gassijiet minn miżbliet. Għamilna aktar spazji miftuħa b'arja nadifa u ħilsa mill-periklu. Tajna skemi biex aktar nies jinvestu f'enerġija nadifa u bekk titjieb il-kwalità tal-arja f'pajjiżna. Anka fl-ambjent qed nagħmlu għażliet favur saħħtek u s-saħħa ta' ulidek.